Preżentazzjoni li għamel il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi fil-Parlament waqt ismih tal-Kumitat dwar l-ambjent u l-iżvilupp immexxi mid-deputat Laburista Alex Muscat hija xhieda ċara ta' kemm il-ftehim li l-Gvern għamel mal-grupp Corinthia dwar il-proġett fil-ponta tal-bajja ta' San Ġorġ huwa wieħed li se jgawdi minnu pajjiżna u l-ekonomija Maltija. Fil-preżenza ta' bosta partijiet interessati u ambjentalisti, ingħad li fl-2018, sena rekord għat-turiżmu, il-konnettività f'Malta żdiedet bi kważi 20 rotta. Il-Ministru Konrad Mizzi tenna li l-viżjoni tal-Gvern issa hija li attira turisti li jonfqu iżjed, b'mod partikolari mill-iswieq Amerikani u Asjatiċi. Dan anke fl-isfond li l-wasliet ta' turisti mill-Istati Uniti f'Malta fl-2018 żdiedu b'aktar minn 30%. Għaldaqstant, il-proġett holistiku tal-Corinthia li se jissarraf fl-lukanda tas-sit tilel se tgawdi minnu l-ekonomija Maltija. Dan minħabba il-lussu li se toffri tal-lukanda li flimkien ma' lukanda oħra ta' 5 tilel għal turisti li jiġu Malta fuq xogħol se toħloq 375 spazju ġdid. U minn barra li żżid il-kwalità tat-turist, il-ftehim mal-grupp Corinthia se jissarraf ukoll f'100,000 kull sena l-perjodu ta' xar snin lil kunsilli lokali ta' Pembroke u ta' San Ġiljan biex jintużaw għal proġetti ta' benefiċċju għal komunitajiet. Intant dan is-suġġett kien diskuss wara li ħareġ fil-medja minħabba allegazzjoni fil-ġurnal The Times il-ġimgħa l-oħra li qalet li d-diskussjonijiet mal-Corinthia se jerġgħu jinfetħu wara li nħarġet wissija. Allegazzjoni li l-Gvern ċaħat mal-ewwel. Waqt il-Kumitat Parlamentari ta' tnejn ingħad li kemm il-Memorandum of Understanding kif ukoll il-Kuntratt li l-Gvern għandu mal-grupp Corinthia dwar il-proġett fil-ponta tal-bajja ta' San Ġorġ se jkunu pubblikati fil-mument opportun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.